Sit il-ġejjelerija fiż-Żuriq li fil-25 ta' Wissu li għandha seba' vittma ta' serqa armata jista' biss jiftaħ għajnejh u jieħu nnifs waħdu u minħabba f'hekk żgur ma jistax jixhed fil-qorti dwar dak li seħħ waqt dan il-ħowdab. Joseph Karabot kien spiċċa aggredit u nstab marbut fil-ħanut tiegħu f'Adira Dem f'kamra li tintuża bħala workshop. Dwar dan il-każ li qed jinstemmu qudiem il-maġistrati jinfarruġa tresqu l-qorti 3 persuni, żewġ tirġiel Marokkini Zuhajr Ħadumi ta' 26 sena u Mohammed Anaz Bualam ta' 37 sena u Danna Xiberas ta' 29 sena. Sfortunatament, Joseph Karabot ma jidhirx li qatt se jkollu ċans jagħti x-xhieda tiegħu dwar dak li seħħ dakinhar tas-serqa. U dan ikkonferma il-kirurgu li qed isegwi l-każ ta' Karabot minħabba l-kundizzjoni serja li tħalla fihom. U liet il-vittma li xedu fil-qorti spjegaw kif missierhom tħallar milli kien qatel. L-unika titjib li wara l-vittma kien li fetaħ għajnejh u beda jieħu nnifs waħdu. Iżda l-ebda titjib ieħor ma der f'dawn l-aħħar 5 xhur. Bl-ispeċjalisti ma jemnux li saħħet Karabot se tkun qed tmur wisq il quddiem. It-tliet akkużati qed iwieġbu mhux ħatja bil-qorti kienet ordinat li jinżammu taħt arrest preventiv.